Fid-dinja tal-kummerċ il-kompetittività hija l-abilità ta' ditta jew nazzjon li joffru prodotti u servizzi li jissodisfaw l-istandards ta' kwalità ta' swieq lokali u dinji bi prezzijiet li huma kompetittivi u li jipprovdu l-ħxiera fuq ir-riżorsi użati jew ikkonsmati fil-produzzjoni tagħhom. L-ekonomista Malti John Consiglio jkompli jissimplifika d-definizzjoni ta' kompetittività għal meta l-pajjiż ras imb'ras jirnexxielu jbieħ lil barranin aktar minn pajjiżi oħra. L-organizzazzjoni World Economic Forum ta' kull sena toħroġ klassifika tal-kompetittività madwar id-dinja. Fir-rapport ta' din is-sena Malta waqgħet lura post wara li kienet avvanzat żewġ postijiet fl-aħħar snin. Minn 142 pajjiż madwar id-dinja Malta klassifikat fil-51 post. Fl-Unjoni Ewropea minn 27 pajjiż Pajjiżna jinsab fil-21 post f'dik li hija kompetittività. 6 pajjiżi li daħlu fl-Unjoni Ewropea fl-istess sena li daħlet Malta spiċċaw qabilna f'din il-klassifika. Dwar Pajjiżna, il-kumpaniji li pparteċipaw fl-istħarriġ qalu li l-aktar problemi li ffaċċjaw kienu l-ineffiċjenza u l-burokrazija tal-gvern, ir-rati tat-taxxi, l-aċċess għall-finanzi u l-inflazzjoni. Din l-aħbar negattiva ħarġet ftit jiem wara li l-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Moody irrevedit il-veduta tagħha ta' Pajjiżna għal wahda negattiva u naqset ir-rating ta' Malta b'livell wieħed minn A1 għal A2.